Il-ħamis filgħodu l-Partit Laburista ppreżenta l-kontijiet awditjati tiegħu għas-sena 2024 lill-Kummissjoni Elettorali. Ir-rapport finanzjarju ġie awditjat mid-ditta tal-Awdituri Grant Thornton u kien approvat mid-delegati waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali li saret madwar xahar ilu. Dan ir-rapport ġie ppubblikat fuq is-sit elettroniku tal-istess Kummissjoni Elettorali eżatt wara li kien ippreżentat. Ma' One News il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras sostna li l-partit żamma l-obbligi legali tiegħu skont kif tistipula l-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi li kull sena jippreżenta l-kontijiet awditjati fil-ħin kif huma obbligati jagħmlu l-partiti politiċi f'Malta. Dan b'kuntrarju għall-Partit Nazzjonalista li ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jikser il-liġi b'mod sfaċċat għax ma ppreżentax il-kontijiet awditjati u la qed ikun trasparenti mat-tesserati tiegħu u wisq inqas mal-pubbliku in ġenerali. Għal darb'oħra l-Partit Laburista qed juri bil-fatti kif ir-responsabbiltajiet tiegħu joħodhom b'serjetà u dak li huma l-obbligi tagħna, l-obbligi ta' trasparenza, l-obbligi li noru l-kontabilità tagħna inżommu dejjem magħhom. Nħallu issa għal ħaddieħor, nistennew għal ħaddieħor illi għal fl-aħħar jibda jonora daw l-obbligi tiegħu, obbligi li ilhom ma jonoraw għal aktar minn 5 snin. U nistieden il-kap tal-Oppożizzjoni biex meta jipprova jagħti n-nuqqasijiet tagħhom ma jżidx lilna fil-keffa tiegħu.